Wasal iż-żmien mistenni minn kulħadd u dan mhux biss f'Malta. Madwar id-dinja bdew iċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-Karnival, fejn pereżempju fi Pjazza San Mark f'Venezja, belt sinonima ħafna ma' dawn il-jiem ta' bluwa, eluf ta' nies ħadu sehem fil-ftuħ grandjuż tal-Karnival. Akrobati akkumpanjati b'fanali jixelu fid-dlam taw spettaklu maġiku bis-swit il-Grand Kanal ta' Venezja. Dan tal-aħħar kien ikkumplementat minn numru ta' dajjes li mxew b'mod sinkronizzat biex paxxew lil daw kollha li minn madwar id-dinja marru f'dil-belt Taljana għaċ-ċelebrazzjonijiet. Iċ-ċelebrazzjonijiet bdew ukoll f'Rio de Janeiro fil-Brażil, ukoll waħda mill-iżjed jekk mhux l-iżjed belt popolari fid-dinja għall-Karnival. Il-belt Franċiża Nizza wkoll bdiet biċ-ċelebrazzjonijiet, iżda evidenti s-sigurtà kbira li qed tiddomina permezz ta' 200 uffiċjal tal-pulizija li qed jassu kull rokna ta' kull triq. Dan wara l-attakk terroristiku s-sena li għaddiet li f'jum Bastilja ħasat il-ħajja ta' għexieren ta' nies li kienu fost baħar ta' persuni li kienu preżenti għaċ-ċelebrazzjonijiet li ġib magħha din l-istess festa.